Wara lftehim mill nar it-tnejn bejn il-mexxejja tal-pajjiżi fiż-żona ewro, li permezz tiegħu il-Greċja se tirċievi ttielet bailout f'ħames snin l-erba' filgħaxija kien imiss vot kruċjali fil-Parlament grek dwar il-miżuri marbuta mal-ftejim. Kif mistenni il-vot kien approvat b'maġġoranza assoluta mid-deputati Griegi, iżda minoranza tal-gvern tal-Prim Ministru Zipras. kontra kien il-Ministru għall-Enerġija, d-Deputat Ministru għax-Xogħol l-eks Ministru għax xogħol u l ex ministru tal finanzi Topponi b'saħħ għal pro post minn Tsipras kienem u koll li speaker tal-kamra li deskrivitu bħala ġenoċidju soċjali. Fost l-aktar riformi radikali li ġo approvati minn parlament Grik em bidlit fit taxxa tal-VAT, zidit fit taxxa foston fuq il kumpaniji z u fuq karotzi u d-dajes tal-ussu, fil-waqt li l tal-irtirar se titla għal 67 sena. Il-ftajm jorbotu kol 50 biljun euro fassi tal-gvern Grik bil-maġoranza taħħom jamlu tajja pas-self tal-banek u d-dajn nazjonali dan kollu għajjem rabja mux fil-partit ta' Tsipras, izda anka fit-toro ta' Ateni fejn l nizlu fit-toro jiprotestaw b'waqtiet pjuttost violenti. Matul il-jum tal-erba ġew ir-rapportati wkoll bosta strikes madwar il-pajis. Intant sorsi irib Tsipras għalu li huwa jinsab iffukat fuq il-konklużjoni tal-ftejim mal-kredituri tal-Greċja. Il-Prim Ministru Josef Muscat ikkumenta dwar kif minkejja l ftajim bejn il-mexxejja tal-pajjiżi fil-Eurozone u l-vot fil-Greċja il mexxejja tal pajjiżi fil eurozone u l vot fil greċja il il-bailout issa trittiġi approvata minn kull parlament fi zona euro. Minna Ewropeja jinnna għatem l-impen u għem l-impen il la darba il-Greċja għamlet l-ewel parti, l-ewel pass minn dak il-li kalla huwa u għapos pass importanti għafna Issa il-gvernijiet nazjonali dak li għandhom bżonn approvazzjoni parlamentari kif ukoll dak bħanna li dġawre eh, il-rieda politika nimxu biex jibdew il negozjati għal bailout ġdid li jkun minnaħta li jessem min ġifieri mhux ma jkunx bailout li joħorġu aktar flus minn pajisna kif sar eh, bil mill-Parlament kollu taħt il-Gvern li jħor imma eh, jisir minn dan il-mekkaniżmu eh, il-ġdid. Sadan it-tant rapporti indika u bejn il-Ministri tal-Finanzi sabiex il-Greċja inata self addizzjonali ta' 7 biljun euro sa' il-bailout tkun finalizzata. Zvilup importanti jħor ħareċ mill-Bank ċentrali Ewropew bil-President Mario Draghi l-ħamis iħabbar li ġita stiza l-assistenza ta' emerġenza fil-likwidità għal banek Griegi 10 100 miljun euro. Aħbar kruċjali li tista' twassal lil-banek biex jiftħu l-bibin tagħhom nar li ġej, hekk mal mid